Nistabu għaw ġewwa l-Mużew tal-Palazz tal-Inkwiżitur il-Birgu. Tistgħu taraw wirja dedikata għal tema tal-arkeoloġija ta' żmien il-Kavallieri, mod partikolari fuq il-kultura tal-ikel u tal-bankett. Fost l-iktar biċċiet prezzjużi hija eżempju ta' porċellana Ċiniża tas-seklu 17 u 18. Din il-porċellana hija l-ewwel evidenza ta' kuntatt dirett bejn Malta u ċ-Ċina. Il-kummerċ bejn Malta u ċ-Ċina bdiet mill-inqas fil-bidu tas-seklu 17, fl-aħħar tal-Imperu Ming. L-eqdem biċċa li għandna Malta hija ta' l-perjodu ta' 1640s. Illum qed naraw ikra tat-te tal-porċellana tidher intiera ma fil-verità instabet taħt l-art imkisra b'xi 20 biċċa u ġiet restawrata. Hija porċellana ta' żmien l-Imperatur Guangxi li huwa bejn wieħed u ieħor madwar is-sena 1700. Fuqu nistgħu naraw varji tpinġijiet ta' altari żgħar. Daw biċ-Ċiniż jisimhom ding u kienu altari fejn kienu jaħarqu offerti ritwali reliġjużi. Din il-kikra hija evidenza straordinarja ta' kif Malta fi żmien il-Kavallieri kienet f'kuntatt mal-bqija tad-dinja, dak li ngħidulu global economy. U kif Malta ma kienx barra minn dal-kummerċ imma kienet imdaħla sew.